Il-Ministru Bonizza tibqa' dej bħal gaffa minn fuq ir-residenti tal-imsida. Din id-dikjarazzjoni mhux qed jgħidha biss il-Partit Nazzjonalista flimkien mal-Kunsill Lokali tal-Imsida imma issa anke l-Moviment Graffiti. Fl-aħħar jiem il-Ministru tat Traffiku Chris Bonnet reġa' daħħal proposta li jinbena punt pedonali qrib il-bus-stop taħdejn il-Junior College. Ta' minkejja li fil-passat din il-proposta kienet tneħħiet mill-pjanijiet oriġinali tal-Imsida Creek wara l-NGOs u r-residenti kienu opponewa bil-qawwa. Din mossa kontradittorja ta' priorità lill-użu tal-karozzi, għal kuntrarju ta' dak li jgħid l-istess Ministru Bonnet li jrid jippromovi modalitajiet alternattivi ta' trasport. Bil-Moviment Graffiti jgħid li din il-pożizzjoni kontradittorja qed wassal għal nuqqas ta' aċċess sikur u effiċjenti għal persuni li jimxu u ċiklisti. Dan fil-waqt li ironikament tmur kontra l-Master Plan tat-Trasport li ħareġ il-Gvern stess li jippromovi modalitajiet tal-ivvjaġġar sostenibbli. Intant dan il-pont pedonali se jġiel lil persuni li jimxu jispiċċaw jitilgħu ħafna tarax minflok sempliċement jaqsmu triq detriment enormi fuq kollox għall-anzjani. Nisa tqal jibbu problemi ta' mobilta. Il-Moviment Graffiti għamel referenza wkoll għal kif iċ-ċiklisti se jkollhom jużaw żewġ lifts li iktar jifa milli le isibhom ma jaħdmux minħabba ħsarat. Huma semmew l-istqarrija tagħhom fuq il-medji soċjali billi talbu lill gvern biex jagħti priorità lil bżonnijiet veri ta' eluf ta' residenti tal-imsida lil ħafna komunitajiet fil-qrib li jagħmlu użu minn dawn it-toroq ta' kuljum. Ir-residenti tal-imsida min-naħa tagħhom ma żammew xura milli jaqsmu l-opinjoni tagħhom anke fuq il-medja soċjali fejn insistew li n-nies iridu jiġu stmati ta' nies, hekk kif ir-residenti għandhom dritt li jaqsmu komdi għall-Knisja jew għal passiġġat tranquilla. Persuni oħra jgħidu li pont bħal dan se jkompli kerraħ l-imsida u oħrajn jgħidu li jittaraġġ mhux ideali għal kulħadd.